Dan il-programm qed jittella bl-għajnuna ta' Exotic, Kalluż Garden Center, Ħsieb Stampat, Pane e Peccati u Pizza Hut. Int min int huwa produzzjoni imtella mill-istudenti tat-tielet sena tal-Baċċelarat fil-Midja fl-Istitut tal-Arti Kreattiva, fiħdan l-Emcast. Nsemmilkom nilqakom għal episodju oħra ta' dan il-programm Int min Int bit-tema għal din is-sensiela fil-fatt se tkun id-dinja diġitali. Matul dan l-episodju se nitkellmu fil-fatt ukoll dwar xi ħaġa li fl-aħħar xhur smajna ferm u ferm fuqha li hija r-realtà virtwali, fatturi li kompla jinxteret anke madwar id-dinja. Matul dan il-programm se niltaqgħu ma' żewġ speċjalisti u anke riċerkaturi li qegħdin jaħdmu fuq proġett pjuttost interessanti u se jkollna l-opportunità illi anke nitkellmu magħhom u naraw eżattament x'inhu dan il-proġett. Se nkunu issa qed ngħaddu iżda qabel nibdew niltaqgħu magħhom ngħaddu l-filmat feature dwar ir-realtà virtwali. Nsegwu. Smajna bit-terminu realtà virtwali jew inkella VR. Imma r-realtà virtwali x'inhi eżatt? Ir-realtà virtwali hija din id-dinja ġo computer li tħallik timmanuvra inti, il-karattru. Din id-dinja virtwali tista' tiġi maħluqa bi programmi bħal Blender, Unreal Engine 4 u Unity fost oħrajn. Hemm tliet tipi ta' kif persuna jagħmel użu mir-realtà virtwali. Jgħidulhom non-immersive, semi-immersive u fully immersive. Eżempju ta' non-immersive hija logħba normali fejn inti ma jkollokx il-goggles imma screen. Semi-immersive hija meta persuna jkollha ambjent ta' realtà virtwali parzjali. Hawn min jiddiżinja l-ambjent virtwali jagħmel użu minn oġġetti tridimensjonali biex tinħoloq illużjoni tal-ispazju. Biex wieħed jagħmel użu minn dan il-metodu ta' realtà virtwali, wieħed għandu bżonn screens li jkunu magħmulin b'reżoluzzjoni tajba, computers li jkunu b'saħħithom, apparat biex wieħed jipproġetta jew simulaturi li jkunu jistgħu jirreplikaw id-diżinji u l-funzjoni tad-dinja reali. Fully immersive hija meta l-persuna tilbeż il-goggles li permezz tagħhom hija tidħol f'din id-dinja virtwali. Din it-tip ta' simulazzjoni tagħti l-aktar simulazzjoni realistika fost dawn il-metodi. Din tinkludi l-viżwal u l-ħoss. Goggles magħmulin għar-realtà virtwali huma essenzjali sabiex wieħed ikun jista' jirfes f'din ir-realtà virtwali. Dawn il-goggles jipprovdu reżoluzzjoni tajba fl-istampa. Iżda kif taħdem il-goggles? Il-goggles jużaw effett tridimensjonali fejn l-iskrin jinqasam bejn l-għajnejn tal-persuna. Dawn il-goggles jaħdmu bis-sistema tal-ittraċċar fejn il-karattru fix-xenarju jimita l-informazzjoni mogħtija permezz tal-ittraċċar. B'hekk tkun possibbli li persuna jidħol fid-dinja tar-realtà virtwali. Grazzi għal dak il-servizz li għandna kemm segwejna fil-fatt. Ir-realtà virtwali żgur li se nkun qed naraw affatt ta' setturi oħra fosthom il-mediċina, ix-xjenza u anke l-edukazzjoni. Miegħi hawnhekk fl-istudju għandi lil Buġeja Douglas, Research Support Officer li qed jaħdem fuq il-Morpheus Project. Liam Leonet, grazzi tal-qajt l-istedina tagħna llum. Dan il-proġett eżattament, spjegana ftit x'inhu. Mela l-Morpheus Project aħna basically li qed nagħmlu qed nippruvaw naqsu l-uġigħ lill-pazjenti li għandhom ċertu uġigħ. U jaħdem billi nużaw id-distraction therapy fej il-VR qed nippruvaw nużaw ħtipu biex niddistrattawhom il-pazjenti mill-uġigħ. Kif ukoll qed nużaw dak li ngħidulu adaptive difficulty fej aħna li qed nagħmlu qed naqraw il-qalb u meta naraw li qalb ta' persuna taġġel wisq ġifieri dan hu qed jibża mill-logħba jew qed taġġel wisq għalih u nikkalmaw il-logħba u jekk tkun slow ħafna l-qalb qed ngħidu li dan huwa bord il-persuna allura mbagħad nollu naqa' d-diffikultà tal-logħba. Min huma l-persuni involuti fil-proġett? Mela essenzjalment li bdieħ huwa Professor Alexej Dingley
u mbagħad minn l-idejat li għamelu kompliħ Dr. Luca Bonding, kif ukoll kompliħ studenti ieħor ta' professor Dingli jismu Andre u issa tinkomplih jien il-proġett. Kif nibet il-proġett biex anke jintuża l-kemoterapija? Mela, u beda essenzjalment professor Alexej Dingli kien mar konferenza l-Amerika, jekk minn sejjer żbaljat, u ra sptar fejn jużaw il-VR għall-loġieħ. Iżda aħna mbagħad mxejna aktar il-qudiem u sitna l-intelligenza artifiċjali fiha. Ovvjament bħala proġett huwa intensiv u li huwa validu immens u lilek iżdamma. X'kien dak li ħeġġek l-iktar sabiex taħdem fuq dan il-proġett? Jien laqatni ħafna l-proġett għax nista' nagħmel differenza fis-soċjetà Maltija l-iktar li għax qed ngħin l-iktar nies vulnerabbli fis-soċjetà u l-familja tagħhom. Għax jekk aħna nistgħu innaqsu l-luġieħ il-pazjenti u ma nużawx pinnoli li jista' jkun kollhom side effects oħra, qed ngħinu ħafna lis-soċjetà naħseb. Ovvjament semmejt ħafna mill-aspett mediku fejn jista' jintuża l-proġett, iżda taħseb li hemm setturi oħrajn fejn jista' jiġi utilizzat? Il-proġett jista' jiġi utilizzat f'naħseb setturi oħrajn, iżda eżatt ħankun nismjak m'għandix idea eżatt irid ikun hemm aktar riċerka ovvjament. U ovvjament pjanijiet oħra quddiem rigward il-Morpheus Project. Mela bħalissa il-pjanijiet tagħna huwa li qed nużaw xi ħaġa jgħidula conditioning li kien bdieha Andre. U qed nippruvaw nifsħu aktar fuqha, kif ukoll qed nużaw EEG biex inqablu id-data tal-moħħ mal-loġieħ biex nistgħu nivvalidaw aktar ir-riċerka tagħna. Grazzi ħafna, se ngħaddu issa iżda għal feature li ġie mħejji sabiex naraw eżattament kif taħdem il-VR insegwu. L-ewwel fatt. L-ewwel ħaġa biex dan kollu jseħħ hemm bżonn li l-post realistiku jew fittizju li nkun għażilt ikun trasformat fi 360 grad. Din tot ukoll għall-lob realistiku li naraw illum. It-tieni fatt, l-angolu ta' 360 grad. Il-videos kollha huma iffilmjati permezz tal-kamera speċjalizzati li nsejħulhom omnidirezzjonali li jippermettu l-iffilmjar ta' 360. It-tielet fatt. Il-parti diffiċli tiġi f'dak li nsejħula post-production, fejn l-angoli separati li jkunu ġew miġbuda mill-kamera omnidirezzjonali jingħaqdu flimkien fi proċess magħruf bħala stitching. Din hija bla dubju l-aktar parti importanti tal-produzzjoni tal-video fil-VR. Ir-raba' fatt. Fil-post-production, color correction u l-istabilizzazzjoni tal-immaġni isseħ biex jiġi żgurat li l-video huwa ċar u konsistenti. Ma ninsewx l-użu tal-audio. Dan għandu jkun issinkronizat mal-filmati tal-video. Fl-immersion VR, wara l-audio jiġi avvanzat għal dak li jissejjaħ spatial audio. Jekk il-proċess tal-stitching ma jitwettax, jirriżulta f'esperjenza diżorjentata. Il-ħames fatt. Spatial audio huwa issimulat bis-sound waves b'sistema li l-audio jinstema b'realiżmu preċiż. Biex dan jinkiseb, is-sound engineers jerġgħu jagħmlu minn użu ta' setup li jissejjaħ binaural. Fejn hawn żewġ mikrofoni jaqbdu l-audio u fl-istess ħin joħolqu ħoss 3D. Daw kienu l-5 fatti tal-lum, min-naħa tiegħi għall-lum daqshekk. Naħseb qed ħafna. Nerġgħu ngħaddu lura għall-istudju. Lura mara hawnhekk fl-istudio wara li segwejna dak is-servizz imħejji mod interessanti dwar il-fatti li jagħmlu il-VR hawnhekk fl-istudio nfakkarkom għandna magħna lil Liam Buġejja Douglas. Lura għalik issa xi tfisser għalik Liam meta tara anke din it-tip ta' teknoloġija forsi li ġiet introdotta f'Malta qed tiġi użata u naraw anke tikber u tespandi matul is-snin. Kemm hu importanti dan? Mela, jiena li hija importanti ħafna li nibdew nużaw din it-teknoloġija avvanzata għax kif qed naraw mill-istudji li qed nagħmlu qed timprovja ħafna l-ħajja tan-nies, qed nagħmlu l-ħajja tan-nies aktar enjoyable kif ukoll meta niġu għall-entertainment sector, kif ukoll mezzi oħra pereżempju bħal il-proġett tagħna tal-Morpheus fejn qed ngħinu nies vulnerabbli fis-soċjetà. Il-VR il-qudiem, jiġifieri jidher anke biċ-ċar, jiġifieri l-mod kif espandiet fl-aħħar snin, fl-aħħar xhur ukoll. Espandiet b'mod pjuttost rapidu, pjuttost maġġel. Kemm taħseb li se tkun importanti f'ħajtna l-qudiem? Taħseb li se tiġi parti essenzjali minn ħajtna kif frajna teknoloġiji oħrajn fil-passat bħal-mobile, bħal-computers? Probabilment ngħidlek iva, minix qed ngħidlek nkun 100% ċert għaliex kif nafu llum il-ġurnata
teknoloġija tant kemm qed tavvanza f'daqqa li ħadd ma jaf sen oħra aħseb wara aktar fil-futur x'ħajkun hemm. Li nista' ngħid li iva ħajkun hemm xi ħaġa bħal VR jew simili tal-VR fej anka naħseb ħadbiddel il-mobile. Ovvjament kif anke inti il-realtà virtuali għax ħaġa li tiżviluppa b'mod rapidu immens. Bħal f'kollox ikollok ċertu modi, ċertu trends li jkunu għaddejjem minnhom teknoloġiji dak iż-żmien. Kif ikollok tidentifika xi trends, xi żviluppi fl-aspett ta' teknoloġija tal-VR, x'inhu huma bħalissa? Qed jużaw ħafna il-VR dak li ngħidulu l-augmented reality li huwa AR. Fej basically qed tuża l-ispazju li hawn bħalissa madwarna u qed jirrifletti ċertu oġġetti li tista' jkollok fl-ispazju. Inti tista' tiskrolja fuq Facebook jew fuq Instagram, fuq il-mezzi soċjali insomma, u qed tara l-affarijiet li għand madwarek ukoll. Dik hija naħseb waħda mill-ikbar trends bħalissa. Okay. Bħala realtà virtuali, kif taraħħa jew kif tista' anke l qudiem tiġi iktar integrata fl-aspett edukattiv pereżempju? Fl-aspett edukattiv parissa hemm ħafna riċerka għaddejja speċjalment biex jaraw jekk l-istudenti jistgħux jitalmu aktar billi jużaw ambjent virtuali milli jitalmu ġew klassi normali. Iżda hemm ħafna aktar proġetti kif naħseb kulħadd jaf illum ir-realtà virtuali tidħol f'kull aspett tal-ħajja tagħna, ġifieri hemm ħafna riċerka għaddejja u nassumi li l-qudiem ħajkun hemm żgur l-użu tal-realtà virtuali fil-klassi. Jidher anke ovvjament kif għedna li bl-iżvilupp li qed naraw f'dan ir-rigward żgur mhux forsi li kif qed tgħid inti se nkunu qed narawha aktar fid-dettall f'dan l-aspett. Iżda kieku nieħdok lejn l-industrija tal-logħob f'Malta u naraw forsi rabtiet bejn realtà virtuali u anke l-industrija tal-logħob, x'rabtiet taħseb li jista' jkun hemm anke iktar milli qed naraw llum? Naħseb milli nibdew bil-lokali nibdew bil-globali l-aktar importanti għax meta naraħ globali qed jieħu interess iżda meta tqabblu mal-logħob normali dak li naraw fuq it-television jew fuq monitor mhux daqshekk popolari. Ir-raġuni l-iktar kbira hija li jekk ħafna nies għadhom ma bdewx jużaw il-realtà virtuali, allura l-kumpaniji ma tantx jaqblilhom li jinvestu f'dal prodotti l-logħob u hekk. Allura jien nemmen li ħanibdew naraw aktar logħob u aktar kumpaniji jitlu fiha. Mela li hemm l-aħħar domanda u tuġi naftit fil-qosor għax il-ħin huwa li hu. Forsi tina ftit ħiel ta' kemm xi proġetti oħra ta' marbutin ma' realtà virtuali li se nkun qed naraw fi żmien li ġej. Aħna eżempju bħalissa qed naħdmu fuq dak li nsejħu VR cycling fej qed naħdmu ma' Mater Dei mad-Dipartiment tal-Fiżjoterapija fejn ikollna pazjenti li qed jużaw ir-rota ma minflok joqogħdu jaraw il-taħdejhom kollhom VR u jaraw in-natura u jaraw xi cycling track. Grazzi ħafna tal-ħin tiegħek, grazzi tal-li kont hawnhekk magħna fl-istudio żgur mhux forsi li nies tajthom aktar għarfien dwar dan is-suġġett. Se nkunu issa qed ngħaddu għal servizz ieħor li huwa ftit differenti minn dak li rajna llum għalissa nsegwu. Il-VR hija xi ħaġa taħdem bit-teknoloġija u tabda tara l-affarijiet 3D. Naħseb li tkun reali ħafna, naħseb li tħoss li inti qed tilab il-logħba tkun il-main character, tħossok li qed l-logħba. Teknoloġija avvanzata li tara affarijiet reali minn ġo teknoloġija. Tilajn, lallu. Tilajn, wow. Fanaqa. Il-xtaġġel, press to takes. No ritrat. Selfie! Madoffi. Okay. Għalibda, slow motion up. Dika taġġena. Għal-isfed. Mux tamil li dika u qed distordi, supposti ma ġiex għat attakkani, ħanaqbad intih. Nur kuħed. Ma nafx qed nagħmel. Ma nistax naqbad ballun ieħor. Sakruni naħseb. Qed tisba' xi ħaġa. Jien naħseb sakruni. Wow, xew. Jien naħseb waħed imma vera issa.
Assistant ċaqla. It-tnejn. La, bissa waħed, jien naħseb jew xi ħaġa. Oppa rejt. Għana ra ħaġa. Ejwa, naħseb ta' taqbes di. Bissa. Ma jisparaqx hu. Jien għandi feeling ġej xi ħaġa tal-biża'. Tista' still ispara xi ħaġa. Kienet esperjenza sabiħa, il-lenti ġellit nindamma xi naqqa żgħira, ma l-bqija ħadd pjaċir, kienet esperjenza sabiħa. Kelli logħba tal-isparar, mal-ħin tibda tidħol ġo fiha. Naħseb jekk iddum ammont kbir ta' ħin, naħseb tistordik xi daqsxejn. Naħseb li war tajjeb, stordejt, imma ħadd gost, apart il-qata li tawni, imma kienet sabiħa. Xi ħaġa li qatt ma bil-fajti. U dik ħaġġibuha jew tal-qata. Lura maħna unek fil-studios samana biex nitrattaw tini parti ta' dan il-program it-tieni u l-aħħar mistieden tal-lum li huwa Darren Sherry. Darren, inti lettur riċerkatur fl-MCAST fil-fatt b'speċjalizzazzjoni fil-Computer Vision and Learning Technologies. L-għunet, grazzi għal-għajt li sedjena, spera tinsa tajjeb. Grazzi lilkom. Inti ħtemt fuq il-Waterline Project, u xek. Mela, l-għunet għal-beneficju anka taraw li seguna. Spiega naftit xinu dal-proġett. Tajjeb, mela, Waterline bażikament huwa proġett ta' 2 miljuni mill-Unjoni Ewropea fejn għandna 15-il sieħeb li qed jikkollaboraw ma' xulxin f'temi relatati mal-ilma. Sa meta nitkellmu ilma, illum il-ġurnata huwa aspetti kemm ambjentali imma anke ta' distribuzzjoni, ta' inġinerija, ta' kif l-ilma jiġi distribwit, il-kwalità tal-ilma. Dawn it-temi kollha għalhekk aħna għandna llum it-terminu wkoll li qed jiżviluppa ta' digital water, xiġiġi fejn it-teknoloġija qed tintuża biex propju issaħħaħ minn aspetti differenti, aspetti ta' inġinerija, ta' monitoraġġ, aspetti anke edukattivi. U allura dan il-proġett huwa biex tingħaqad din l-alleanza ngħidula aħna ta' pajjiżi li flimkien jiżviluppaw anke materjal edukattiv f'dan is-settur. Jiġri dan il-proġett huwa il-realtà virtwali huwa aspett minnu fejn qed jiġu żviluppati 4 proġetti differenti f'4 pajjiżi differenti, inkluż Malta, fuq aspetti differenti tal-ilma. Fil-każ ta' Malta, qed jiġi żviluppat sistema ta' tagħlim li tinkorpora bħala aspett prinċipali tagħha l-intelligenza l-intelligenza artifiċjali u anka il-realtà virtwali biex jinħoloq simulazzjoni dik li bl-Ingliż ngħidula digital twin ta' water distribution network. Bażikament is-sistema ta' kif l-ilma jasal minn għandna minn reverse osmosis jew minn reservoir għalina. Kif nibtet l-idea li tużaw il-VR anke tal-proġett? U taħseb li kieku ma kienx hemm il-VR kien ikun iktar diffiċli bħala xogħol? Bla dubju l-elementi, ngħidu hekk il-fatturi sbieħ li joffri il-VR ngħidu hekk jamalgamaw tajjeb mal-għanijiet ta' dan il-proġett. Bażikament, biex nagħtik eżempju sempliċi, dan il-proġett kellek laboratorju fejn l-istudenti b'mod manwali jitgħallmu kif taħdem sistema ta' distribuzzjoni. Is-sistema ta' distribuzzjoni biex tħaddimha trid tmur fil-post, trid ikollok aċċess għaliha, trid xi ħadd miegħek u anke ħin limitat li tħaddimha. Din is-sistema li bħalissa tiġa qiegħda f'fażi avvanzata
qed tippermetti student jew anke numru ta' studenti li literalment jitgħallmu kif iħaddmu sistema ta' distribuzzjoni imma bl-użu tal-intelligence artificiali, skużani, hawnhekk qed nitkellmu fuq realtà virtwali. Jiġifieri f'din is-sistema li ħajjiġri huwa l-istudent bidejh permezz tal-headset u l-użu tal-idej u l-viżiv u s-sound, etc. L-istudent jista' literalment pereżempju jimmanipula pompa tal-ilma, jimmanipula vit biex jiftaħ stopcock jew jiftaħ valve ngħidulu li jgħaddi l-ilma minnu. Kelkom xi riżultati mhux mistennija f'dan il-proġett brabta ma' realtà virtwali? Iva, bla dubju li kien sorprendenti f'dan il-proġett hawnhekk bħalissa qed naraw ftit parti minnu kien l-idea illi xi ħaġa li qabel kienet diffiċli biex tiġi aċċessata, issa bniedem jista' b'mod iktar sempliċi jesperimenta biha. Jiġifieri fejn anka kollegi tiegħi stess li inklusien li ma konni nifhem xejn fl-ilma u l-mod kif jiġi s-sistema ta' distribuzzjoni tal-ilma, dan il-proġett jiena stajt nibda nifhem pereżempju anka fid-dar tiegħi stess il-relazzjoni, pereżempju dik li ngħidu la pressa u bej kif jgħaddi l-ilma l-ġolvit tiegħi għalfej pereżempju ċertu postijiet tad-dar jiena tidher li jisu għandi dak li ngħidu bil-Malti pressa inqas minn postijiet oħra. Jiġi sistema bħal din jiena stajt napprezza literalment x'inhu għaddej mill-pajpijiet. Pjuttost interessanti. Hija xi ħaġa li ovvjament li turi xi ħaġa li aħna normalment ma narawx. Li nista' nara f'sistema anke tridimensjonali u anke nimmanipula l-affarijiet dik tat dimensjoni ġdida f'dak li huwa tagħlim. Ovvjament anke bħala lettur, ġifieri ħaneħdu kliem il-proġett, ġifieri nkompli iżda fuq li tgħid inti. Bħala lettur, kemm taħseb illi tista' tingeġġhom iktar l-istudenti tiegħek bir-realtà virtwali? Ekku, fil-fatt anka nipparteċipa wkoll f'proġett ieħor tal-Erasmus jismu POVE, fejn hawnhekk issa qed naraw iktar kif il-materjal dak il-materjal edukattiv jista' mbagħad jitgħaddi lill-istudenti. Jiġi finalment anke jekk għandek proġett bħal dan ta' realtà virtwali, kif aħna nistgħu dan issa nwassluh biex fil-verità l-istudent jitgħallem. U hemmhekk fejn l-ikbar u l-iktar challenge, tajjeb ġiri li l-edukaturi tagħna u fis-sistema edukattiva irridu ntuhom il-mezzi sempliċi ta' kif din it-teknoloġija tiġi aċċessibbli b'mod faċli kemm jista' jkun għall-istudenti tagħhom. Fil-fatt jiena nemmen li jekk mhux se tagħmilhom faċli, il-ċansijiet huma li daw is-sistemi nibqgħu rajt nieħdu gosbihom għal ftit, forsi narawhom, u imma mbagħad jibqgħu hemmhekk fuq l-iskaffa ma jintużawx. U dik huwa proprju li qed nippruvaw nevitaw bħalissa. Għandna l-ħar ftit minuti biss għal se norbot lek xi domandi flimkien. Mela le? Bħala għalliem, kif taħseb li tista' tgħin anke lilek li twassal anke l-messaġġ tiegħek u l-lezzjoni tiegħek lill-istudenti u jekk taħseb ukoll li tibdel mill-mod tradizzjonali għar-realtà virtwali, kif jiġi motivat iktar l-istudent? Mela, qabel jiena semmejt ukoll l-amalgamazzjoni tal-intelligenza artifiċjali anke fil-VR. L-idea li il-materjal li produċejt jiena bħal edukatur, it-tagħlim tiegħi bħal edukatur, ikun aċċessibbli il-ħin kollu u minn fejn trid minn l-istudenti, dik tagħti dimensjoni ġdida. Jiġri aħna sa ftit ilu pereżempju jien nafhem il-lezzjoni u rrekordjajta u tieqaf hemmhekk. Imma jekk inti għandek esperjenzi prattiċi, hemmhekk fejn il-VR jagħmel ħafna sens. Il-VR jagħmel ħafna sens meta għandek esperjenzi prattiċi, bħalma semmejna il-kwistjoni ta' laboratorju pereżempju. Jiġri hemmhekk fejn tagħmel id-differenza kollha bħala edukatur, mhux biss li mwassal il-messaġġ tiegħi aħjar u t-tagħlim aħjar, imma li l-esperjenza tat-tagħlim hija iktar aċċessibbli minn postijiet differenti u anka mhux limitata għal ħin tal-lezzjoni. Mela, l-aħħar domanda fil-qosor, taħseb il-VR ma' żmien se tiġi użata aktar fl-iskejjel? Jiddependi. L-ingredjent ewlieni kif semmejt ftit qabel ukoll hija l-aċċessibilità. Aċċessibilità kemm bħala hardware, bħala apparat,
li l-apparat importanti ħafna rridu l-qoddim din hija xi ħaġa li probabbilment ħadd tiġri jiġi iktar sempliċi biex taċċessaħ, iktar eħfef ukoll mhux għandek maskra kbira jew m'għandekx dawn l-affarijiet jiġu iktar sempliċi minn aspett ta' hardware ngħidulu, imma anke minn aspett ta' aċċessibilità fejn jidħol is-servizzi, il-programmi, il-software li għandna ġol VR innifisha. Li jkun iktar emalgamat speċjalment mal-kurikulu normali illi aħna nagħmlu matul is-sena. Naħseb hemmhekk mhux bħala ekstra. Dik hija naħseb illi it-trick kollu biex jingħata valur. Grazzi ħafna tal-tweġibiet tiegħek, ovvjament il-ħin issa skada. Grazzi wkoll lilkom li kontu magħna, fil-fatt kellna żewġ mistiedna li żgur mhux forsi tawkom insight pjuttost dettaljata ta' x'inhi d-dinja vasta ta' realtà virtwali. Da kollox għallum niltaqgħu magħkom issa fi programm ieħor ta' Int Minint. Grazzi lil Exotic u Kallus Garden Center għal-regali. Ħsib stampat għall-għajnuna fis-sett. Pane epekkati u pizza ħadd għall-ikel.